Nar il-erba li ġej mistenni jasal f'Malta l-ġisem tal-kardinal Malti Prospero Grek lil-ħamis sarlu funeral bħala kardinal fil-Bazilika ta' San Pietru fil-Vatikan. Nar il-ħamis li ġej se ssir qudiesa preżente katavere fil-Katedral tal-Imdina fis-satejn ta' wara nofsinhar, preżeduta mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna. Qabel dan il-ġisem tal-kardinal mistenni jagħmel xi ħin ukoll fil-Knisja ta' San Mark bis-swit il-Kunvent tal-Agostinjani fir-Rabat. Hemmhekk il-poplu jista' anki jmur jagħti tislima xierqa lill-Kardinal Malti u jiffirma l-ktieb tal-kondoljanzi. Intant il-ħamis li għadda fil-Vatikan, ir-rit funebri beda b'dak li jissejjaħ Rogito li fi kliem sempliċi huwa dak li rreġistra l-eluq tat-tebut f'dokument uffiċjali bħalma jsir fil-każ ta' kull kardinal li jmut. Imbagħad iċ-ċeremonja fil-Vatikan tmexxiet mill-Kardinal Giovanni Battista Rej li huwa l-viċi dekan tal-kulleġġ tal-kardinali. Fi tmiem ir-rit il-Qdusija tiegħu il-Papa Franġisku bierek it-tebut bil-Kardinal Ġofieħ. Intant il-Kardinal Malti li miet it-tnejn 30 ta' Diċembru fl-età ta' 94 sena issa jinsaf kappella fil-ġnien tal-Istat tal-Vatikan. Il-korp tal-Kardinal fit-tebut ittieħed fil-Kappella ta' Santo Stefano fil-ġnien tal-Vatikan fejn ħajqpa hemmhekk ikun hemm min imur anke jitlob fil-preżenza tat-tebut fejn hu espost fil-kappella sa nhar l-erba'. L-ambaxxatur Malti għall-Istat tal-Vatikan, Frank Zammit, spiega wkoll kif huwa se jkun qed jakkumpanja l-kardinal fl-aħħar vjaġġ tiegħu lejn art Twelidu. Jiena dakinhar ħankun f'dawk il-jiem ħankun xogħol il-Vatikan, imma ħanamel il-mezz u l-almu tiegħi kollu biex nkun qed neskorta il-kardinal minn dan il-proċess mit-tluq tiegħu mill-Kappella ta' Santo Stefano sakemm jasal l-ajruport ta' Fiumicino fejn imbagħad nirritorna lejn il-Belt tal-Vatikan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.